Matthew Falzon ta' 36 sena minn Ħaż-Żabbar u Dennis Cremona ta' 44 sena minn Ħamrun tresqu l-qorti. Wara li allegatament is-sibt filgħaxija għall-ħabta tal-10 nofs wedqu serqa f'dar fil-Ħamrun u ma wieġbu mhux ħatja għall-akkużi miġjuba kontrihom. Fil-qorti intqal li l-pulizija sabu l-bib tar-residenza żgassat u mkisser u wieħed mill-ħallilin instab ħdin il-bib tad-dar filwaqt li r-raġel ieħor inqabad fuq il-bejt tal-istess residenza. Quddiem il-Maġistrat Gabriella Vella ingħad li ż-żewġ irġiel għandhom problema ta' droga u l-akkużat Dennis Cremona qal li jbati bid-depressjoni. Il-qorti laqgħet it-talba għal ħelsien mill-arrest bil-kundizzjoni li jiffirmaw flassa u jħallsu depożitu. Francesco Savasta ta' 38 sena weħel 7 xhur ħabs, sospiżi għal sena, u ġie multat 4,000 euro wara li ħeb għall-pulizija. It-Taljan ċaħad l-akkużi miġjuba kontrih, fosthom li l-erba li għadda għall-ħabta tal-ħamsa u nofs ta' wara nofsinhar fi triq it-torrif ta' Sliema għedet u offenda lill-uffiċjali tal-pulizija. It-tabiba Dr. Monica Camilleri iċ-ċertifikat li l-pulizija sofrew ġrieħi ħfief. Idħol fuq 1.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq 1 permezz ta' 1 Play.